Il-Partit Nazzjonalista spara l-kanuni tiegħu ukoll lejn min jaqla ħobżu f'ħanut tal-pastizzi u għal min imur jixtri minn hemm. Xhieda ta' kemm il-Partit Nazzjonalista għadu maħnuq minn klikka klassista li jaraw lil ħaddieħor dubbien kien il-kumment ta' Fenek, il-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. Fenek ħadeta kontra l-Prim Ministru u stqarret li ma setgħetx tifhem kif il-Prim Ministru Joseph Muscat u martu setgħu jieħdu l-mexxej Ewropej sas-serkin jieħdu pastizz u tef it-tazza. Fenek, persuna ferm qrib tal-kap Simon Busuttil, spikka is-sens telitiżmu u konferma kemm il-klikka tal-partit trid tibqa' parti mill-establishment. Fil-fatt iddeskriviet il-ħanut tas-serkin bħala so common and crude. Dan il-kumment ġab l-istmerja ta' bosta, anke wħud li normalment ma jassoċjawx ruhom mal-politika partiġjana. Bla dubju dan kollu kompla naqqas il-kredibilità ta' Simon Busuttil li għalkemm jgħid li huwa kap ta' partit tan-nies fost l-iktar qrib tiegħu jagħmlu bil-maqlub u spiċċaw ikasbru ċittadini Maltin bħalhom. Sa dan it-tant morna sas-serkin fejn sibna qadd ta' nies jilqawna u fisrulna kif il-kummenti ta' Fenek ma kinux flokhom. Prim-Ministru ta' Malta mhix Prim Ministru, daqshekk mhix bħal ħadd ieħor. Hawnhekk jismgħu il kulħadd, kull min jiġi hawn. Qed tifhem m'hemmx differenza ta' ħadd. Le, jiena hawnhekk niġi hawnhekk għax huwa post tradizzjonali u jien ta' ħaddiem no pjaċir niġi hawnhekk. Paroli li ntqal għalija jien veru kien klim fil-vojt. Hawnhekk jiġi kulħadd, ġifieri minn is-sinjur sal-fqar. Ġifieri għax toqgħod issemmi l-madum u mhux madum. Hawn laqwa ħanut, wieħed mill-iżid ħanut li jbieħu f'Malta. Ġifieri nutloq tgħid u tpaċpaċ bil-vojt. Fuq kollox persuna minnhom l-inserta anke rallaqa ta' wħud mill-mexxej Ewropej mal-Prim Ministru Malti qasam magħna kumment li għaddilu wieħed mill-mexxejja. Jiena qomt kien hawn tal-Luxemburg mort ħatlu bideħ u żomma u da u qalli kemm intom nies fortunati li għandkom Prim Ministru bħal da. U bitweġiba għas-sens telitiżmu superjorità mill-qalba tal-Partit Nazzjonalista b'ton li l-Prim Ministru kellu din ir-reazzjoni. Għax aħna nisimgħu inħossu aħna man-nies. Aħna ma niddejqu xejn immorru nieħdu kikra te f'ħanut żgħir man-nies, ma niddejqu xejn. Anzi, gburin illi qatt ma ninqataw minn man-nies, gburin li dawk huma l-eruq tagħna, gburin li aħna tfal ta' ħaddiema, gburin li aħna tfal ta' nies illi bdew mix-xejn. Gburin illi telejn il-fuq u ntellaw il-poplu kollu magħna. Bekk gburin aħna u ħadd ma jħamlilna wiċċna li qegħdin u ħanibqgħu mal-poplu, mal-familji Maltin u għawtin.